Sa nhar it-tlieta 18 ta' Marzu l-pubbliku huwa mistieden iżur il-Mużew Postali ta' Malta fi triq l-Arċisqof il-Belt fejn qed tittella l-esibizzjoni Maltex 2025, ċelebrazzjoni tal-istorja u l-wirt kulturali Malti permezz tal-arti fil-filatelija. Bit-titlu Echoes of Malta: A Philatelic Journey, f'din il-wirja prestiġjuża wieħed għandu wkoll l-opportunità li jara bolol li mhux soltu jkunu esebiti, hekk kif diversi kollezzjonisti qed jesebixxu l-kollezzjoni privata tagħhom, b'wieħed għandu wkoll iċ-ċans jara bolol rari. Saħansitra mal-kollezzjonisti Maltin wieħed jista' wkoll jiltaqa' ma' kollezzjonist mir-Renju Unit li wkoll għandu fil-possess tiegħu bolol ta' ċertu valur rari, inkluż il-famuża bolla tan-nawfraġġju ta' San Pawl. Saqsejna lill-kap tal-filatelija tal-Malta Post, Mary Grace Simpson, dwar x'wieħed jista' jara f'din l-esibizzjoni. Hawnhekk apparti l-exhibition li hawn temporanja li dejjem tkun hawnhekk fi hawn affarijiet diversi, anke nsibu l-Karlotta tal-Papa, bolol, postal history. Għal Maltex għandna esibizzjoni ta' kolletturi personali tagħhom fejn daw qed jaqsmu l-kollezzjoni tagħhom mal-pubbliku ġenerali. Dr. Daniel Saliba u missieru Paul huma parti minn din il-kollezzjoni u ħadna l-opportunità biex nistaqsuh jekk il-filatelija u l-kollezzjoni tal-bolol għadhomx popolari. Bħal kollox il-namra tinbidel. Hija moda, illum minħarsuk tal-lejn il-postal history, lejn il-kollezzjonizmu tal-envelopes, timbri, il-bolol baqgħu wkoll relevanti ħafna u ħafna kollezzjonisti. Inridu nrawmu iktar l-imħabba għal-pizzar.